Ġesu Kristu huwa il-mulej. Nilqawkom eżizaħwa Maltin u għawċin madwar Malta u Għawdex u madwar pajjiżi oħra fl-Ewropa u mal-kumplament tad-dinja, speċjal dawk li intom Maltin li qed issegwu il-lejla magħna. Ħankomplu l-lejla it-tieni lezzjoni fuq il-frott tal-Ispirtu. Ejna tolbu fl-imkien, kulħadd jgħid warajja minn qalbek biex inti tirċivi il-kelma li Alla għandu għalik il-lejla. Kulħadd jgħid warajja. Missi qadis. Nirringrazzjak tal-privileġġ li jiena nista' nisma' fil-kumdità il-kelma qaddisa tiegħek. Birek mulej din il-kelma qaddisa. U grazzi li tatini arfin revelazzjoni biex insir nafek aktar u aħjar. Għamel li din il-kelma titrasforma li ħajti biex inkompli niġi it-trasformat għal glorja tijak u fi ġbija tijak fisem Ġesu Kristu. Amen. Ħammorru fil-ktib ta' Galatin, mela din hija it-tieni lezzjoni fuq il-frott tal-Ispirtu. Il-frott tal-Ispirtu. Fil-ktib ta' Galatin, kapitlu 5. Għal dawk li intom qed issegwu llum l-ewwel lezzjoni minn din is-serje li din hija l-ewwel għalikom, morru waraw ta' qabel u nkaġġiġkom biex komplu taraw il-kompliment ta' dan it-talim. Fil-ħajja kristjana li tfisser ħajja tixbaħ il-Kristu, timita lill-Kristu, ma tistax tgħix ħajja kristjana, ftakru, naf li ħafna minnkom tafu għadi, imma hemm differenza ta' baħar jaqsam bejn tkun reliġjuż u tkun Kristjan. Amen? Issa jiena naf li ħafna li huma reliġjużi għax huma mrobbin f'ċertu pajjiżi bħal Malta, Ingilterra, l-Italja, Greċja, l-Amerika, għax huma mdorrin f'ċertu kultura li hija influenzata mill-Kristjaneżmu, jaħsbu li għax twildu f'dak it-tali pajjiż bħal Malta, jaħsbu li għax twildu in Kristjan. Imma ovvjament jiena u inti nafu li aħna maħniex Kristjani għax twilit Malta. Biex tkun Kristjan ġenwin trid tkun imwieled mill-ġdid. Amen? U meta titwieled mill-ġdid, mill-lat mod bażiku tfisser li inti tkun poġġejt il-fidi tiegħek fi Kristu Ġesu. Għamiltu sidek il-boss, l-owner tiegħek. U għamiltu is-salvatur tiegħek u tkun għamil deċiżjoni konxja biex inti timxi warajh u tiġbaħ lilu. Jiġifieri, jekk jien irrid nara il-Ġesu, jekk jien irrid nara inħares lej kif jidher Ġesu, fil-veru sens tal-kelma, suppost meta nħares lej Kristjan, suppost ifakkarni b'Ġesu. Għax Kristjan qed tfisser jiġbaħ lil Kristu. Amen? Issa aħna nafu li għandek il-persuna ta' Kristu li huwa ir-ras tal-Knisja u għandek il-Kristjan li huwa parti mill-ġisem ta' Kristu. Għandna l-istess spiritu, imma Ġesu, ir-ras huwa perfett fis-spiritu, fir-ruħ u fil-ġisem, jiena u kull Kristjan ieħor aħna fi proċess ta' perfezzjoni għal ċed nimmaturaw. Amen? Ħannurikom xi ħaġa malaj. Il-Kristjan ħanitkellem issa irrid nikkwalifika dejjem qed nirreferi biss għal dawk li vera ma ġenwinament imwielda mill-ġdid. Mhux għax imorru l-Knisja jew imorru l-fellowship, dawk li ġenwinament kellhom inkontru ma' Kristu. Il-Kristjan l-ispirtu tiegħu din ħobb ngħidha importanti li ddaħħalha fil-pedamenti ta' moħħok. L-ispirtu tiegħek huwa perfett. L-ispirtu tiegħek huwa perfett. L-ispirtu imwieled mill-ġdid huwa perfett. Amen?
Għaliex, għax inti meta twilet mill-ġdid, itwilet mill-Ispirtu tal-Alla. Alla nnifsu, l-Ispirtu Santu. Issa, meta aħna, u din għaf li was probably ħat isimgħuni nirrepetija madul din il-lezzjonijiet, imma importanti għaliex aħna nużaw ħafna klixejs. Tafuhom xi tfisser klixej? Jisu xi ħaġa li kulħadd jgħidha, mbagħad terrealizzaw wara dejtu ma mdimmi fejn ġiet. Qed tifhmu? Allura aħna ġeneralment nużaw klixejs bħal ikber spiritwalment. Issa ma fiha xejn ħażin, imma jiena u inti ma nikbrux spiritwalment. Aħna nikbru fir-ruħ u fil-ġisem. Qed tifhmu? Moħħok. Issa. Mela inti għandek aħna 3 in 1, kulħadd jgħidha 3 in 1. Di kull darba jkolli nagħmel basic introduction biex aħna nkunu kollha fuq l-istess stampa. X'hawnhekk għandek nies li huma matura u ilhom fil-mulej u jkollok nies li huma ġodda ħadaħlu għaw l-ewwel darba. U kulħadd huwa welcome and praise God, welcome li ġejtu. Imma, meta inti titwilet mill-ġdid, jekk inti taqra l-ewwel Korintin 6 vers 17, għandek l-ewwel it-tieni Korintin 5 vers 17, għandek l-ewwel Korintin 3 vers 16 u 17, għandek l-ewwel Korintin kapitlu 6 vers 19 u 20, għandek Rumani kapitlu 8 vers 10, fej daw kollha jgħidulek li inti l-Ispirtu tiegħek huwa l-Ispirtu ta' Alla. Jew inkella l-Ispirtu tiegħek u l-Ispirtu ta' Alla huwa joined ħaġa waħda. Ġifieri jiena di moħħi ma nifhimx totali, ok? Ma nifhimx totalment. Imma l-Iskrittura ċara tgħidlek min jingħaqad ma' Kristu isir spirtu wieħed. Ħantu kemm eżempju. Meta aħna nkonna koppji jiżżewġu u Alla dejjem iżewweġ biss mara u raġel u mhux biss. Alla jżewweġ biss mara u raġel tal-Alla. Mhux kwalinkwa mara u kwalinkwa raġel. Fil-Bibja ma tarax l-Alla jinvolvi ruħu ma' żwiġijiet tal-pagani. Alla dejjem jitkellem mal-poplu tiegħu. Alla m'għandu xejn xi jgħid lil bniedem tad-dinja ħlief, indem, emmen u salva. Tżid. Il-pija, il-Bibja minn Ġenesi l-Apokalipsi huma għall-poplu tal-Alla, mhux għall-bniedem tal-ġungla. Il-bniedem tal-ġungla li konna kollha kemm aħna ġejjin minna jisma' il-għajta tas-salvazzjoni, isalva grazzi Ġesu u tidħol f'patt ma' Alla, però mhux dirett. Propja Alla daħal patt ma' Kristu u inti fi Kristu. This is a very powerful truth. Għax issa dak kollu li Kristu hu ssir int u dak kollu li kont int sar Kristu għalik. Għalhekk hu sar dnub għalik biex inti ssir dussija u perfezzjoni u sewwa quddiem Alla fih. What's a great deal, amen. Allura l-ispirtu tiegħek m'għadu spirtu uman. Naf li din tagħmel ċertu nies li ma jirdux jemmnu x'hemm miktub nervużi. Imma l-ispirtu tiegħek issa huwa spirtu divin. Għalhekk ħatmur il-ġenna. Your final destination is heaven. Darba kont fuq aeroplan u għeddirit nagħmilha ċajta llum. U kif dħalt kellhom l-użanza ma tantx jgħidu għallum il-ġurnata, imma persina kont munsifer ħafna l-Amerika. Allura ġeneralment, pereżempju jkun hemm roxma ta' airports u pereżempju jkollok connecting flight. Allura jgħidulek, what is your final destination? Ristawwa? Għax inti jkollok nies li jifqu ċertu airport u bad ikomplu. Allura pereżempju jekk inti ħadmur minn hawn Dubai, jekk inti ħadmur Ċipru, jgħidulek what's your final destination? U inti tgħidilhom Ċipru. Ma l-ajruplan ħajbqa' pasejjer Dubai. Sewwa? ħajparkja daqsxejn, iniżżel in-nies u mbagħad ikompli sejjer. Allura tlaj fuq aeroplan darba u l-hostess qalt li, what is your final destination, sir? Għattila, it's heaven. What? My final destination is heaven. Kulħadd jgħidha. My final destination is heaven. Amen? Allora, how do
you know it's heaven? Għax l-istess spiritu tiegħek li ħajkun fil-ġenna tiġà jibda jammar fik minn mindu titwieled mill-ġdid. Qed tifhmu aħwa? Anyway, allura inti meta aħna il-Kristjani b'mod każwali nużaw il-klixé fejn ngħidu għandek bżonn tikber spiritwalment, kulħadd jaċċetta, imma mhux l-ispirtu tiegħek qed jikber. Qed jikber ir-ruħ tiegħek dak jgħidulu is-suke. Dak li huwa parti mill-immaġinazzjonijiet, il-ħsibijiet, il-kuxjenza tiegħek kif tara, kif tifhem. Għalhekk inti meta titwiled mill-ġdid, l-affarijiet tibda tarahom differenti. Sewwa, u mbagħad inti tibda tirrealizza li għandek diġà taf x'inhi r-risposta, taf x'inhi you already know the outcome, imma taħdem, mhux taħdem biex takkwesta s-salvazzjoni, qed taħdem qed issir trasformazzjoni ta' proċess fik biex inti timmatura. Allura immaġina inti għandek tlieta jien. Mela li kieku kellna nagħmlu dissection, jiena hemm tlieta fija. U tlieta huma jiena. U jiena tlieta huma. Jien il-ġisem, jien ir-ruħ u jien l-ispirtu. Qed tifhmu? Allura meta inti titwieled minn ġdid, int letteralment l-ispirtu tiegħek minn traba mejta Alla jtik spiritu maqut miegħu perfett bla teba ma' Kristu matur. L-ispiritu tiegħek diġà matur. Imma ir-ruħ tiegħek għadha baby bil-gugu. Qed tifhmu? U ġeneralment min jibqa' guggu il-ħajja tiegħu spiritwali ħadbati. U mbagħad għandek il-ġisem li huwa it-trab tal-art. It-trab tal-art. Allora inti meta dan il-ġisem jibqa' l-istess sakemm tmur il-ġenna. Fimtu għadi? Da ma jidħolx il-ġisem ma jidħolx il-ġenna. Ir-ruħiva ma. Battu għadi. L-iskrittura tgħidlek fl-ewwel Korinti 15 il-bniedem naturali, ġifieri il-bniedem tal-ġisem minna il-karnali ma jidħolx fil-ġenna. Infatti din hija waħda mir-raġunijiet Ġuljetta għaliex meta l-qawwa talla timmanifesta mhux l-ispirtu tiegħek li ma jistax jifilħu huwa ġismek li ma jistax jifilħu. Ħanidikom eżempju trid. Tiftakru meta Alla għadda iżur naqra lill-Iżraeliti u għal ftit sekondi manifesta u niżel fuq montanja. X'ġara għal dik il-montanja? Qabdet bin-nar u sallum il-ġurnata il-ġebel ta' dik il-montanja huwa letteralment mixwi. Allura meta Alla jagħmar fik jew il-qawwa tal-Alla tiġi fuqek, ġismek ma jiflaħx għal preżenza tal-Alla u għaw min jitrijat u għaw min jaqa' taħt il-qawwa tal-Alla u jissabbat mal-art u jiġi pejstjat mal-art u jiġi iktar close home to his real nature. Trap ma trap. Imma ruħek issa di hawnhekk moħħkom hawn. Għax is interessanti. Peress nitkellmu fuq l-ispirtu, il-frott tal-ispirtu, ruħek imma min hawn sakemm tmur il-ġenna trid tikber. Is-sukke tiegħek jrid tikber. Jiġifieri issa x'għandek? Għandek ispirtu diġà qiegħed hawn. Imma s-sukke tiegħek irid jimmatura. Kompli jimmatura. Iktar ma tisma' l-kelma, tobdi il-kelma, iktar ruħek ħajkber malajr biex issir dak li huwa jissejjaħ Kristjan komplut. Jew nkella Kristjan perfett. Mhux perfett jiġifieri fil-veru sens tal-kelma li inti ma tagħmel żbali, jiġifieri Kristjan matur. Il-Kristjan matur ifisser li huwa issa għandu kontroll
fuq it-trab, fuq il-ġisem. Ma jħallix il-ġisem it-trab jikkontrollah. Peress li aħna ngħixu f'dinja dak li jdula fallen world, il-bnedmin tad-dinja kollha l-ewwel jimxu bil-ġisem u mbagħad bir-ruħ u jekk forsi xi darba jindirizzaw l-ispirtu. Għan-nies tad-dinja ngħidilkom. Għalhekk huma n-nies tad-dinja what motivates them xi motivhom huwa xi jħossu ġisem. Xi jaraw ġisem. Għandi l-ġuħ, għandi aptit, qed inħoss, irrid niekol, irrid nagħmel is-sess, irrid qabżitli, irrid nirrabja, dak huwa frott tal-ġisem. Issa, il-bniedem li għadu mhux imwieled mill-ġdid ma jistax jirabbi l-frott tal-ispirtu. Għax l-ispirtu tiegħu għadu mejjed. Allura inti għamilt, ejn għamlu mod kemm hawn minnkom li sibtu l-Kristu madwar 50 sena, meta kellkom madwar 50. Immaġina madwar 50, għan għamilt 50 sena jillidjak il-ġisem. Dejjem jillidjak il-ġisem. Jekk għandek bżonn tisker, go for it. Jekk għandek bżonn tidaj, aqla l-ħama. Jekk għandek bżonn tmur ma' waħda, għala bibi, jekk għax hekk tinħoss. Jekk irrid noffendik għax hekk irrid. Dak il-ġisem. Mela inti titwilet miġdid. U Alla jaqliblek l-ingwajja kollha. U jibda jgħidlek millum il-qoddim issa ħadibda tibxi bl-ispirtu. Ma nafx kif. Mela ħaniġina fik. U issa bir-ruħ tiegħek, issa s-sukja tiegħek u l-karattru tiegħek, inti tittażel kuljum tikkoopera miegħi. Biex inti trabbi l-frott tal-ispirtu fik jopera. U tibda timmatura. U dak li hemm issa fik ġewwa l-ispirtu talla jibda jidher fuq barra mill-frott. Qed tifhmu? Għalhekk il-bniedem naturali ma jistax jifhem l-xogħol talla. Il-bniedem li jgħix naturali tfisser il-Bibja tgħidlek il-bniedem naturali ma jistax jifhem il-Alla. Il-bniedem naturali ma jistax jifhem qdusija. Il-bniedem naturali ma jistax jifhem toġob il-Alla. Inti llum murejt il xi ħadd li huwa għadu jgħix skont il-ġisem u għidlu tagħmel sess barra miżwieġ. Inti tiġġennen, inti blaħ inbalalu ġralek. X'inti tajt? X'inti? X'inti fehim madam? Inti rajt, inti minn xi pjaneta? Iva, mis-soltanta smewi. Għax illum li inti tagħmel sess barra miżwieġ huwa dak li l-ġisem jirrekjedi minn kulħadd. Li inti jekk tittidgħaj huwa dak li kulħadd jagħmel. Jekk titoffendel xi ħadd fuq Facebook, YouTube jew dak li fil-ġisem taf tagħmel. Għax dak huwa ix-xogħol tal-ġisem. Il-frott tal-ġisem jidher. U l-frott tal-ġisem jagħmel bħal dak li weldu. U l-ġisem weldu id-dnub. Il-ġisem missieru huwa d-demonju. Meta d-dinja ma baqgħetx taħt is-seta ta' Adam u Eva, li tfisser by default li taħt is-seta tal-Alla, u Adam u Eva ċaħdux għal Alla għażlu d-demonju, issa d-dinja ġiet taħt id-demonju. U dak kollu li ġie taħt idej id-demonju ġie misħut mejjed u d-demonju sar missier ta' dawk kollha jitwildu fuq din id-dinja sakemm ma jitwildux minn ġdid. Qed taqbdu xi ħaġa? Qed taqbdu xi ħaġa? Sa qabel ma mmorru fik tiqra, ħanaqralkom Galatin 5, morru malaj. Il-Spiritu Santu kellimni. Galatin 5 minn vers 16, sorry. Jien ngħidilkom imxu fl-ispirtu, ħanamela f'parantesi fi brackets. Għaliex ovvjament jew ħadd imxi fl-ispirtu, jew ħadd imxi skont il-ġisem. Mela għażel
Il-Kristjan jista' jażel imma għax għandu minn fejn. Dak li mhux Kristjan m'għandux minn fejn. Jekk inti għadek kont qajt ma' Kristu li jkun f'dik u tak tweli ġdid, int m'għandekx x'tażel. Int mejjet. Aħna konna mejtin fid-dunubietna, Efesin 2 vers 1 sa 6. Konna mejtin. Allura l-bniedem naturali tipprovax u nutli tgħidlu tidnibx int blaħ. Int brainwashed, int jaqgħut wara dak tal-irqiq. Gustus. Amen. Għedlu missek tiġi int ukoll. Għedlu jien ma nitlifx waħda. Amen. Alleluja. Allora, il-bniedem li m'għandux il-Kristu m'għandux option jażel. Min għandu l-option jażel? Int. Kristjan. Allura għalhekk jiena u inti issa Alla jtina għażla. Għażel li timxi issa mhux iktar skont dan il-trapp. Missa millu minn qudiem ibda jimxi ħalli li dan l-Ispirtu talla imexxik. Amen. Mela, ħankomplu. Galatin 5 vers 16. Taqgħux għal passjonijiet jew għal ġibdiet tal-ġisem. Il-passjonijiet jew il-ġibdiet tal-ġisem huma ismawha kontra l-Ispirtu. Ma kontra. Mela kull deċiżjoni li jiena nagħmel jekk nisma' mill-ġisem qed immur kontra Alla. Qed immur kontra Alla. U qed immur kontra l-Ispirtu tal-Alla li jekk jien Kristjan li jammar fija. Imma xi ħaġa interessanti. Għalkemm jien Kristjan xorta għandi l-libertà tal-għażla. L-ikbar Kristjan tad-dinja x'in irid jista' jixħad lil Alla. River of Love ġew fuq 20,000 ruħ. Il-biċċa kbira minnhom assoluta għażlu il-ġisem. Għax minn flok id-deċħal għażlu jobdu l-Alla għax Alla hekk qal, għażlu xtejt il-vuċi, il-passjoniet u l-ġibdiet tal-ġisem. U awtomatikament qed imorru kontra xejn Alla. Amen aħwa? Mela, ħankomplu. L-Ispirtu huwa kontra il-ġisem. Dawn it-tnejn huma kontra xi. Tifhmu intom il-battalja tiegħek kontinwament? Kemm hawn minnkom kellek xi vizzju qabel twilit minn ġdid u bdiet il-battalja. Għax issa l-Ispirtu talla fik jaf li inti dan, this is a no-no. Imma minn ġisem ma tgħidlek yes please, yes feed me. Għaw xaħat il-ġizem ta'kom xi kultant jgħidlek feed me. Ara. Emme, issa għaw Kristjani għax forsi m'għandhomx ċertu għarfinat, jgħidu pastor, kif jiena Kristjan u għat irrid nagħmilha dik? Kif jiena Kristjan u xorta da toġobni? Le. Mhux inti l-Ispirtu jogħġbok, inti l-ġisem għandu jogħġbok. Għalhekk dak il-ġisem qatt ma ħajret il-ħajja ta' dejjem. Imminti mintix ġisem, anke jekk il-mara tgħidlek għaw ġisem. Jew intajt lill-mara għaw ġisem. Sewwa? Għax avolja tgħidlek għaw ġisem, imminti mintix ġisem. Inti meta inti tgħaddi minn quddiem xi dar sabiħa, ma tgħidlix għaw min x'dar int, le hemmhekk mhux dar jien, hemmhekk id-dar fejn noqgħod. Dan il-ġisem u tittuħu ħsieb u sakemm tgħix fuq din id-dinja x'mingħajr dan ġisem ma tistax fuq id-dinja. L-unika mod jiena u inti l-unika raġuni li jiena u inti qed ngħix fuq din id-dinja x'għad baqgħna din id-ġisem. Qed tifhmu? Mingħajr dan il-ġisem ma ngħixux fuq id-dinja. Amen. Tittuħu ħsieb u din il-ġisem ħalli tgawdih u żommu sewwa u b'saħħtu sewwa,
Imma int m'intix ġisem, jien spirtu. Il-ġisem huwa biss l-indirizz fejn għex. U peress li għand il-posta, xi indirizz ittatiehom. Amen. Għet nuhu pieċir f'dan il-lezzjoniet nuhu pieċir. Għarraġuni li I am breaking it down piece by piece. Għet tifmu għahwa? ħafna kristjani ix-xitan jaqtalhom qalbhom u jifqu fil-mixja tal-mulej. Mhux għax mhumiex kristjani vera, jew għax ma jħobbux il-Alla, għax ħasbu li l-vuċi tal-ġisem min huma. Il-vuċi tal-ġisem mhux min jien. Il-vuċi tal-ġisem huwa biss il-binja fejn xi kultant irid tfarfara, tbajjada, tkaħħala, taħsilha. Ma dak mhux jien, dak sempliċement fejn ngħix. Qed tifhmu? Għalhekk il-mulej xejlek. Alla ma jarax bħal ma jara l-bniedem. Il-bniedem jara minn barra l-ġisem. Sewwa imma Alla jara il-bniedem ta' ġewwa. Amen? Halleluja. Mela, kulħadd jgħid jien m'iniex ġisem, avolja għandi ġisem. Amen. Thank you, Jesus. Mela, vers 17. Il-passjoni tal-ġisem huma kontra l-ispirtu u l-ispirtu kontra l-ġisem. Dawn it-tejn huma kontra xulxin biex ma jħallukomx tagħmlu dak li tixtiequ. Kemm minnkom tixtiequ toġbu lil Alla u jdejkom? Issa kulħadd jerġa' jboġġi nenżel idejk. Kun onest u kun ġenwin, kemm minnkom tixtiequ toġbu lil Alla? Il-fatt li tixtieq toġob il-Alla, tiġi toġob il-Alla. Mu rejt in-nies tad-dinja, inti tixtieq toġob il-Alla u xieħ merijiet, daw merijiet, ejx issa ħeffan, gawdillu bax għada ġo kaxxa. Kapix? Meta jiena kont għaddin tad-dinja ma kontx noqgħod naħseb kuljum dan Alla jrida. Din Alla ddejqu, ma kontx nagħmelek. Meta kont tad-dinja kont naqbad u naffiġġa. Ma għavolja ma konx għafet naffiġa, għaxa kon naf. Emmissa għandi għazla. U għalek Alla ħajberik lili u lili bil-ħajja ta' dejjem kif nidħlu qoddimu, għaxina u inti sadakinar ħan pawnejdu le il-ġisem u iva l-spirtu. U mbata jgħidlek bravo, well done, jaqaddej fidi. Għax inti la wasaltaw sinjal l-ġisem bajt sallu minn ġinata u għaffajt ġizem batajdlom le. U għankek forsi xi darba ħad gumbetta imma rġajt qomt għax marettix dik il-ħajja int kellek ix-xewqa li toġob lili. Halleluja. Amen. Thank you Jesus. Amen. Imma l-bnidem tad-dinja le. Murara raġel tad-dinja. Ejglu ibqa minar sess. Tarax pornografija. Jew tidajx, jew tisrax, jew mur ix-xogħol naqra kmieni u itlaq ix-xogħol naqa' tard. Mela, ix-xogħol li brin mad-dinja f'sef, immur ix-xogħol tard u ngħid il-ħabib tiegħi jippanċa li qabel ħalli ta' parsi tħalta ġorta fit-tnejn. U jekk issa jkun nitlaq kmieni u ngħid il-ħabib ta' warajja li ħajba warajja jippanċa li. Il-bniem tal-lemma da. Il-bniem tad-dinja frankali il-vat ħit id-danselix għal-fatt. Il-binem talla li għandu l-bizet talla, lebel vat kollox. Jek kalla kapaċi jiprovdi li 10 euro, kapaċi jiprovdi li 11 euro. Għettifmuħa? Għax il-bnidem talla jishtiq joġob l-Alla. Il-bnidem tad-dinja mandu lebda interess jiprofa joġob l-Alla. Għabbenna ħwa? Alleluja. Għattiħdu pieċir, aħwa? Dan il-messaċ jinkoraġġik biex, dal-messaċ li jinkoraġġini. Għalix, jitallimt id-distingwi. Min jien u fejn oqgħod. Fejn oqgħod għatandu vuċi, għatandu xewqa, għatandu passjonijiet. Ma fejn oqgħod? Ma ntieħx wisa. Nagħti wisa l-ispirtu.
biex kull jum nagħmel deċiżjonijiet li jħalli l-Ispirtu imexxini. Amen? U għalhekk jekk inti tinnota meta tidneb, meta l-bniedem Alla jidneb u jiġġustifikah, l-għada jqum b'xewqa iktar b'saħħitha minn ta' qabel biex jerġa' jagħmlu dak id-dnub. Il-ġurnata ta' wara jekk attiva lill-ġisem illum, pitada ħanqum b'xewqa aktar b'saħħitha għax inti tmajtu l-ġisem. Minflok issallabtu u qtiltu bil-ġuħ, int majtu u min jiltimaw jikber. Taqbad xi ħaġa ġan. Jekk titma' l-ġisem jikber, imma jekk titma' r-ruħ imut bil-ġuħ il-ġisem u jirrenja Kristu fik. Amen? Isma' Ġesu ma jridx ikun fuq it-tron ta' ħajtek bil-forsa. Kieku jrid jagħmel hekk, kieku mistu jaqbad u jiknes id-dinja u jiġu jpoġġi fuq it-tron u jkollu kull seta' u dritt jagħmlu dak. U lej, aħna jew maħniex. Xilma doffi qed tistenna, nafx in ir-risposta ta'. Għax Alla jrid li aħna naqduh brieda libera, mhux għax jisforzana. Għax fej teżisti l-imħabba u Alla huwa imħabba, ma jistax ikun ma jkun hemmx rieda libera. Kull fejn hemm imħabba perfetta li siba biss fi Kristu, bil-forsi tkun hemm teżisti ir-rieda libera. Freedom of choice. Alla għandu seta' Alla, bħalma ċertu kristjani jgħidu Alla mhux Alla jista' kollox, stenna ftit. Alla jista' kollox minn punto di vista ta' qawwa, imma Alla ma jistax minn punto di vista ta' dritt. M'għandux dritt fuq kulħadd. Alla għandu dritt fuq min jagħtih lil wisa. Mela jiena nista' nagħmel irrid, le inti tagħmel jekk irid missierek. Xiex? Le, jiena jekk irid mmur ma' mara, irid mmur mara, ġel jew ma tnejluma, mmur, minnu sidi. Id-demonju. Għax dak irid dawk l-affarijiet. Kif iġi minix liberu? Le. Fil-veru sens tal-ħelma, ħadd mu liberu. Fis-sens liberu m'hemmx rieda tiegħek, tifhem rieda tiegħek fl-aħħar mill-aħħar ġast bejnek u bejnek biss. Jew jiena nażel ir-rieda tal-Alla, jew jiena nażel ir-rieda tad-demonju. Jew jiena nigglorifika lil Alla f'ħajti, jew jiena nigglorifika d-demonju f'ħajti. U skont tal-għażla li nagħmel kuljum jiġi glorifikat lil dak li nażel. U jikbar il-frott skont dak li nażel. Amen aħwan? Halleluja. Ħankomplu. Vers 17. L-emejjel tal-ġisem huma magħrufa. Zina, smajta di? Zina tfisser sess barra miżwieġ li taħta taħt il-kelma zina jaqgħu il-pornejas kollha, is-sesswalità kollha barra miżwieġ bejn mara u raġel fi Kristu. Sewwa, fija jinġabru id-nubit kollha, sew jekkux pornografija, masturbazzjoni, adulteru, le, zina, dak li għandu x'jaqsam ma' sess. Faħx. X'inhu faħx? Kliem ħażin, kliem oxxen. Nuqqas ta' rażan. Min jgħix, ismani, min jgħix fi Kristu għandu l-lum il-ġurnata il-kontroll. Qabel m'għandekx kontroll. L-idolatrija tfisser fil-Grik tfisser żewġ affarijiet. Number one, il-kelma idolatrija tfisser bil-Grik letteralment idoleterija. Li tfisser żewġ affarijiet. Il-qima ta' xbijat jew ta' idoli. Però wkoll tfisser
Jiġifieri li inti l-idolatrija inti x'taħseb int u l-opinjoni tiegħek hija l-Alla tiegħek. Jekk inti tgħid li jiena m'għadniex nadura statwi u m'għadniex nadura xbijat, imma jekk inti tagħmel li trid inti idolatru. Inti idolatru. Qed tifhem jiġifieri Kristjan ma tistax tagħmel li trid int, qalbi. Għalhekk inti tgħidlu mulej tiegħi u Alla tiegħi. Għalhekk inti ssejjaħlu Sidi. Għalhekk inti għalhekk Ġesu jgħidlek jekk tiġi biex wara tiċħad lilek innifsek. Meta? Kuljum. Korla, ambizzjoni, firda partiti, invidja, sokkord, baħrit u ħwejjeġ bħal dan. Mussikom Kristjani, bħal mussejkom qabel min jagħmel dawn ħwejjeġ ma jridx is-salta Alla. Issa l-frott tal-Ispirtu huwa isma' għadi. Irrid nagħmel messaġġ għadha pitada. Love is love jismu. Imħabba mhux imħabba. Sanafti, in-nies li m'għandhomx il-Kristu tinnota li ma kellhomx imħabba. Imma in-nies li għandhom il-Alla issa l-ewwel frotta hija imħabba tal-Alla. U x'għandna llum fid-dinja? Nies jitkellmu love is love. No, you're not talking about love. You're talking about lust and perversion. That's not love. ħassa sikom mistoqsija. Aħna li twilidna minn ġdid, missierna ta' smawiet, Alla huwa mħabba. Missier id-dinja, id-demonju, għandu mħabba. Mela n-nies tad-dinja jista' jkollhom mħabba? La ma jistax. L-imħabba tal-bniedem li m'għandux l-Alla hija imħabba egoista. U mhijiex imħabba xejn. Għax l-imħabba tal-Alla mija kompletament l-oppost. Allura ħafna nies li għodu jgħidu love is love, you don't have a bit of it. Kull ma għandek inti perverzjoni, last, mibeda, arroganza, egocentrità, ġen, taħwit, konfużjoni, ma tafx jekk intix serviza jew aeroplan jew jekk intix ċampanzi jew xi ħuta. Anyway. Dak huwa ġen. Għax ġej minn missier il-ġen. Imela il-min għandu l-Alla fih, issa jista' jibda jimxi u jkabbar fih l-imħabba. Il-għena, is-slim, is-sabar, il-ħnina, it-tjieba, il-fidi. Tinnota li l-ebda waħda minn dan il-frott ma jeżisti fil-bnidem tad-dinja? Tinnota li l-ebda wieħed minn daw il-frott ma jeżisti fil-bnidem li għadu mhux inwieled minn ġdid? Timmaġan, tinnota li daw l-ebda waħda minn daw il-frottit ma tista' timmanifesta jew tikber f'siġra mejta. Aħna kollha mejtin fid-nubitna kollha. Il-ħlewwa ir-rażan kontra dawn ma hemmx liġi. Ħantikom eżempju. Alla għandu liġi. Alla jimxi bil-liġi. Alla hemm xi liġi. Alla u Alla jagħmel il-liġi. Allura u li jagħmel liġi m'għandu bżonn il-liġi. Għax hu jagħmel għal-liġi. Imma taf għal min il-liġi l-Bibja tgħidlek? Taf min hija l-liġi. Morru fl-ewwel Timotju wieħed. Ejlu Spiritu Santu kellimni. L-ewwel Timotju wieħed. Grazzi mulej. Ħanibdew naqraw minn vers 5. Il-liġi allura għal mini. Vers 5. Issa l-iskop ta' din it-twissija hija l-imħabba. Li toħroġ minn qalb safja minn kuxjenza tajba u minn fidi sinċira. Xi wħud billi tbedu minn dan intilfu fit-tlabli firaħ. Iridu jagħmluha tal-liema tal-liġi bla ma jifmu x'inhu ma jgħidu. Jew fuq xiex qegħdin jinsistu. Issa aħna nafu li l-liġi hi tajba. Jekk hu jaħed jinqeda biha tajjeb, nafu li l-liġi mhijiex magħmula għal dawk li huma tajbin. Sa di bil-Ingliżi hawnhekk bil-Malti hija froġa.
Għax mhux tajbin qed jgħidlek fil-Bibja, tfisser għal dawk li huma ġusti. U skont Korintin 5 vers 21, dawk huma biss ġusti, dawk li huma mwilda minn ġdid li huma fi Kristu, dawk biss huma ġusti. Allura hawnhekk bl-Ingliż tgħidlek, don't you know that the law is not made for those who are righteous, għal dawk li huma fi Kristu. Imma għal dawk li huma bla liġi, jiġifieri u bla rażan, ħżiena u midinbin, taraw min hija l-liġi? Taraw min hija l-liġi? Bla reliġjon. Sagrileġġi qattila ta' missirietom u ommietom, qattila żinja, omosessuali, negozjanti tal-ilsira, giddiba dawk li jaħalfu fals u għal dawk kollha li dak kollu li jmur kontra sħiħ. Tal-imsħiħ. Danu li jallem l-Evanġelu tal-glorja tal-Alla l-imbirek f'dat fidejja. Jalla jiġi pritkad dal-Evanġelu. Mela l-bniedem li għandu l-Kristu għandu l-Ispirtu tal-Alla fih. Il-bniedem li m'għandux l-Ispirtu tal-Alla fih għandu bżonn il-liġi. Imma ħajinduna li kontinwament jiksira. Għax il-liġi hija fuqu u liġi qiegħed hemmhekk bħala sentenza biex kontinwament ikkundannak u tgħidlek li int ħati. Imma l-bniedem li twilet minn ġdid huwa sopra l-liġi. Għaliex? Għax Alla huwa sopra l-liġi u Alla m'għandu bżonn liġi u l-Ispirtu tiegħek m'għandu bżonn liġi. Ma għax għandi bżonn? Il-Kristu li huwa l-qofol fuq il-liġi kollha. Kapix aħwa? Romani kapitlu 10 vers 4 xejdlek. That Christ is the fulfillment of the law. You have Christ. Għandek il-Kristu. Għandek bżonn il-liġi. Imma jekk inti m'għandekx il-Kristu, aħjar qed jagħmel liġi għax inkella daw jagħmlu iġibu nfen fuq din l-art. They will lose hell on earth. Għatifmu? Issa morru fi ktib ta' Genesi malaj. Genesi malaj. Għattabdu ġaġa s-sawa. Is it beautiful? Praise the Lord. Hallelujah. Gloria li lak mulej, kemm inti kbir, kemm inti tajjeb. Alleluja. Kun infaħħar ismek mulej qaddis, u grazzi li inti tkompli tal-limna. Grazzi mulej. Mela, aħna naraw f'Ġenesi kapitlu 1. Naraw li wara li Alla ħala id-dinja kollha, Alla mbagħad għamel il-bniedem. Sewwa, u mbagħad Alla ħares lejn kull ma kien għamel u wara kollox kien tajjeb u dalam u sabaħ is-sittju. Issa, minn kapitlu 2. Tgħidlek hekk ara, minn vers 4. Meta Alla ħalaq il-art u s-sema, meta kienat hemm ebda xitla raba fuq l-art, ma ebda ħaxix tar-raba, ma kien għadu nibet għax il-mulej kien għadu ma kienx għadu ma baċ xita fuq l-art, u l-bnedem ma kienx hemm biex jaħdem l-art. Minkejja l-ilma tela mill-art li seta issa il-wiċ kollu tal-art. Il-mulej Alla sawwar il-bniedem misimgħu għadin. Mit-trab tal-art. U nefaħlu f'nifsejh nifs il-ħajja u l-bnidem sar ħlejqa ħajja. X'għamel? Alla l-ewwel ma għamel huwa issa dik kienet art imbirka. Sal-Bibja tgħidlek meta daħal id-dub l-art saret art misħuta. Imma sakemm il-bniedem, sakemm l-ispirtu kien rinrenja, ftakar il-bniedem jekk kont trabbis ma kienx għadu komplut, sar komplut bniedem once li Alla nefaħ fih u għamlu ħlejqa ħajja. Spirtu u ruħ tgħidlek literalment. Sewwa, issa x'ġara? Dineb il-bniedem u ħammur fi ktib ta' Ġenesi kapitlu 2. Fejn hawnhekk il-mulej wara li tkellem ma' Adamu u Eva u dimbu, u mbagħad tkellem ukoll mas-serb dak li ġielhom jew kellha għamilhom it-tentazzjoni biex jidimbu. Sewwa, u fi ktib ta' Ġenesi
Hawnhekk naraw x'qal Alla, x'kien ippronunċja Alla fuq is-serb. Ara x'għamel issa. Isma'wna ħani moħħkom biex intom tifhmu sewwa. Meta l-bniedem għaliva lid-demonju, is-serb minn xiex kien magħmul. Is-serb kien magħmul mit-trab tal-art. Il-ħlejjaq kollha kienu magħmula mit-trab tal-art. Sewwa, issa meta Alla għamel il-bniedem, m'għamlux jiġi immexxi, ikkontrollat, irregolat, iddominat mit-trab, għamel il-bniedem Alla biex jiġi kontrollat mill-Ispirtu ta' Alla. Biex il-bniedem Alla taħ ġisem biex jiddomina fuq l-art, għax pija ma kellu bżonn ġisem. Smajtu għadi? Għattabdu għadi? Batna xi ħaġa? Ma Alla l-bniedem ħalqu u taħ ġisem imma l-ġisem kien mill-art. Sewwa, fil-ġenna dal-ġisem tagħna mhux ħajbu. Pal-istess għax issa ħajkun ġisem glorious it-trasformat u ħajkun dak li jgħidulu bl-Ingliż a celestial body, not an earthly body, ġisem celestiali għax il-bniedem terrestriali ma jidħolx fil-ġenna. Tabdu għadi? Daw marru studjawhom fl-ewwel Korintin kapitlu 4, 5 u 15. Imissa raġġara dan. Wara li daħal id-dnub, ara x'qal Alla lis-serb. Mela sakemm daħal id-dnub, Alla kien jiddomina, Holy Spirit help me. Sakemm daħal id-dnub, Alla kien jiddomina lill-art permezz tal-bniedem. Moħħkoma, fejn il-bniedem tal-lamar, Alla domina. Għax fejn Adam u Eva marru, waqt li kienu għadhom f'xirka perfetta ħaġa waħda malla, fejn mar Adam u Eva, mar Alla. Fejn mar Adam u Eva, l-pjan Alla seħ. Fejn marru Adam u Eva, is-salta Alla ġi stabbilita. Qed tifhmu? Issa dimbu. Wara x'ġara. L-serb jgħidlu hekk, talli għamil dan misħutin fost il-bejjem kollha u fost l-annimali selvaġġi. Għal zaqqek titkaxkaret u trab tal-art tikol. Il-jiem kollha ta' ħajtek. Il-jiem kollha ta' ħajtek. Kull jum ix-xitan, his lunch is your flesh. Meta il-Kristjan mela tinsiex, il-Bibja tgħidlek bl-aktar mod ċar id-dinja kollha hija taħt l-influwenza tax-xitan. Kollha. Mhux jiena u int imma. Jiena u inti għandna l-Ispirtu Santu jinfluwenzana, il-kelma Alla tinfluwenzana kontinwament. Però xorta hemm għażla għax believe it or not, funny enough, mysteriously enough, Alla xorta kien ta' fil-ġenna tal-art il-għażla l-Adam u Eva. Tikber kemm tikber fil-mulej, xorta tibqa' tażel. Qatt minn tiħassir robot u ssir yes sir, okay. Stop, okay. Mhux qatt ma ħassirek. Dejjem ħatibqa' tażel. Meta l-bniedem Alla li għandu l-Ispirtu Alla fih jimxi skont il-ġisem, isma' sew. Ikun qed iwettaq, jerġa' ikisser il-pjan Alla u jġib ulterjuri kull fejn imur issa l-bniedem Alla karnali imur u jestabalixxi ir-rieda tad-demonju. Kull meta jiena nagħmel deċiżjoni skont il-ġisem minn flok skont l-Ispirtu Alla qed nistabbilixxi ir-rieda tad-demonju fi żwieġ mal-ħbieb, maħuti fi Kristu, fuq ix-xogħol, f'pajjiżi.
Meta l-bniedem Kristjan, infatti mbagħad għal Alla isir inutli. Isir inutli. Għax Alla poġġikaw fuq din id-dinja biex inti kull fejn tmur twettaq il-pjan t'Alla. Tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif fis-semek ukoll fuq din l-art. Dik għażla nagħmilha ta' kuljum. U jekk ma nagħmilx kuljum u nibda nħalli dan il-ġisem u trap jieħu over, jiena nibda nġib is-saltna tad-demonju kif irid hu kif l-infern fuq din l-art. F'Malta għandna bosta ħafna Kristjani, sew jekk hux Kattolċi, Ortodossi, Protestanti, Evangeliċi, li għalkemm jgħidu li huma Kristjani, imma peress li ma jażlux kuljum li jimxu u jkabbru l-frott tal-Ispirtu, qed jagħmlu bil-kontra awtomatikament. Qed iwettqu dak li jrid ix-xitan. U qed jimxu karnalment. Mhux qed jimxu fil-frott tal-Ispirtu, imma qed jimxu fil-frott imħassar tal-ġisem. U jekk jibqgħu sejrin hekk, għandhom il-periklu li ma jirtux il-ħajja ta' dejjem. Tifhmuha? Mela jekk jiena rrid li nimxi kontinwament dak li kif bil-Malti ngħidula fil-grazzja t'Alla, li inti tgħix fil-grazzja t'Alla. Kemm minnkom tixtiequ tgħixu kontinwament fil-grazzja t'Alla? Qod attent x'għażliet qed tagħmel kuljum. Għax jew qed tkabbar il-frott tal-Ispirtu, jew qed tkabbar il-frott imħassar tal-ġisem. U jiena u int kontabbli, għax jiena u int għandna s-saħħa u l-qawwa u l-poter biex aħna nistgħu ngħidulu le il-ġisem, nifqulu l-ġisem, nifqulu l-xitan, għax issa Alla huwa magħna, Alla huwa fina, u l-qawwa t'Alla qiegħda fina biex lid-demonju u lid-dnub nista' ngħidlu le. U nispiċċa f'din l-iskrittura u nitolbu. Galatin 2. Battu għadi. Jekk inti ma tridx ix-xitan joppressak, timxix, tagħmilx għażliet karnali. Timxix, tagħmilx għażliet fil-ġisem. Ma jfissirx li l-ġisem ma jkollux aptit xi kultant. Aptit jitgħażżen, aptit jitħanżer, aptit jagħmel is-sess, issa jekk inti miżewweġ għamel kentri. Aptit tara xi ħaġa li forsi hija ta' entertainment għall-ġisem imma jnikkitlek l-Ispirtu t'Alla. Għalhekk jiena ħanida pubblikament trid ngħidilkom parir llum kieku stess jiena niddroppja Netflix li huwa pjattaforma aġenda perversa għal l-iskop diaboliku biex il-pjan t'Alla biex il-pjan tad-demonju jseħħu jsir fuq din l-art. U kieku jiena nibda nġib mhux Netflix, number 1 għaw videos jgħidulhom Pure Flix li huma Kristjani. U kieku jiena nġib l-IPTV ħalli nara kanali Kristjani u wieħed minnhom jismu The River Christian Channel li sallum il-ġurnata aħna qegħdin on the top ta' viewership mill-IPTV channels kollha ta' Malta. U jekk m'għandekx, kellimni ħanejdilkom kif intom tistgħu jġibuh. Tpaxxix il-dawk li huma wara Netflix. L-aġenda tagħhom hija li jikkorrompu il-pjan t'Alla fuq din id-dinja. Għax diġà ħallastu qed timxi bil-ġisem. Hekk iridek tirraġuna d-demonju. Imma hemm affarijiet tajba ta' fuq pastor. Imma l-affarijiet tajba tista' ssibhom fuq pjattaformi aħrar mingħajr ma tpaxxi l-aġenda tad-demonju. Ups. Kemm intom kwieti l-lejla? Kemm intom kwieti? Bravi ta' kemm intom kwieti?
ħantikom sweet wara. All right. Għajn nispiċċaw b'di Galatin 2. Amen? Jekkaw xaħat maġbux xet fuq ta' Netflix. Flix nittinin. Sawa? Tiġiġ ta' argumenta miħaj? Mur argumenta ma' Ġesu. Taħseb li kieku Ġesu jabbona għalih. Għattamela għazla għal-Kristu biex tonora għal-Kristu permezz tal-Spiritu Santu, jew għattamela għazla karnali biex taċevola il-ġisem u tkoġġi tkompli tavvanza l-aġenda tal-għadu. Naf li hemm films biħ u naf li hemm films kristjani fuqhom. Sibhom x'imkien ieħor. U ħafna drabi bġej. Nemma tabbona għalihom. U jekk intom iġġibu l-IPTV, tistgħu issibhom ukoll fuq. Amen. Alleluja. Galatin 22, ejja nqumu bil-wifqa. U ma nżommu idejkom miftuħin barra. Amen. Kulħadd jgħidha warajja di. Jien issa labt ma' Kristu. Ngħix, ma mhux iżjed jien, iżda jgħix fija Kristu. Ngħix ma mhux iżjed dan il-ġisem, mhux jrid il-ħass u l-gas, imma xi jrid Kristu. Għax il-ħajja li issa qed ngħix f'dan il-ġisem hija ngħixha bil-fidi fil-liben tal-Alla li ħabbni u talilu nnifsu għalija. Dak huwa l-Kristjan li jgħix ħajja ma' Kristu u jrabbi il-frott tal-Ispirtu. Ħankomplu nitkellmu fuq da. Għattundu bieġira għu? Amen? Itallimtu xi ħaġa l-lejla? Amen? Kulħadd jitlob warajja. Ħalli l-Ispirtu Santu jkellmek. Fejn inti qed tagħti spazju għall-ġisem? Ftakar jekk nagħti spazju għall-ġisem, qed nagħti spazju għall-aġenda tad-demonju. Jekk nagħti spazju għall-Ispirtu, qed nagħti spazju għall-aġenda tal-Alla. Li ma salt narret inmexxi l-qudiem. Saltna tal-Alla jew saltna tad-demonju. Aw ħafna Kristjani li xorta volja huma ta' Kristu qed jimxu karnalment u xorta jażu l-aġenda tad-demonju. Imma m'għandux ikun. Amen aħwa? Taqgħux fid-dub tal-idoletrija għax dan drajtu, għax dak taf kemm huwa l-qalbi, idoletrija. Kemm minnkom tixtiequ tikbru fil-mulej. U ktar jużakom Alla u l-glorja tal-Alla tiqaf fuqkom. Amen. Amen. Inti jekk Alla ħajtfal qawwa tal-Ispirtu ta' revival fuq ġenerazzjoni xi trid tkun inti dik il-ġenerazzjoni u l-ġenerazzjoni li jmiss. Amen. Itlob miegħi. Jekk inti l-lejla tara dal-messaġġ u tgħid li pastorina kemm qed ngħix fil-ġisem, kemm qed nagħmel għażliet li jniktu l-Ispirtu tal-Alla u jmorru kontra Alla li kieku Kristus żgur ma jagħmelhomx. Grazzi mu lejla qed tinduna. Grazzi Ġesu. Ħadd ma twilet perfett u aħna dejjem nikbru u nimmaturaw. One of the things I encourage all, remain teachable. Ibqa' tgħallem. Ibqa' tgħallem, ibqa' umli, ibqa' tgħallem. Jien fil-mulej kważi 30 sena, għadni nitgħallem. U qatt ma ħatiqaf titgħallem. Ma almenu ibqa' miftuħ titgħallem. Ejdet talba warajja, jgħidlu missi qaddis. Grazzi ta' ibnek Ġesu. Grazzi tal-Ispirtu Santu. Grazzi tal-kelma tiegħek li qed taħdem fija. Spiritu qaddis. Għamel id-kelma li lejla jinsmajt issir ħajja fija. Mulej. Qaċċat minn ġo fija bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u l-kelma tiegħek. Affarijiet li lilek kien iktuk joffenduk. Jekk kienet nagħti spazju minn waħda mill-frottiet imħassra tal-ġisem, illum inqaċċa dak il-frott ħażin
u nħalli l-frott tal-Ispirtu jikber fija biex inkompli niġi trasformat iktar permezz tal-Ispirtu Santu nixbaħ dejjem il-Sidi Ġesu Kristu. Illum minn qalbi niddikjara irrid inkun Kristjan ġenwin. Mhux niskuża u nsib xi skuża, imma ġenwin nagħmel spazju għall-Ispirtu Santu u l-kelma tiegħek biex taħdem fija. Spiritu Qaddis. Bħalma qal Ġesu, ix-xitan ġie imma m'għandu xejn fija. Bil-grazzja ta' Ġesu jien niddikjara l-istess illum. Għalkemm ix-xitan huwa fid-dinja, imma m'għandu l-ebda claim fuq ħajti għax jiena fl-Ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem jiena ta' Ġesu Kristu. Għal glorja tiegħek missier. Amen. Għadta ċabxiba kbira lil-malaj. Amen. Halleluja. Eżis aħwa Maltin u għawċin, televizjoni, YouTube u Facebook. Jalla dal-klim daħlilkom f'qalbkom. Għazel il-Ġesu kull-jum. Pija, narawkom is-sib li ġeja hawnhekk fis-7 ta' filgħaxija, il-ħadd fil-għodu fl-10 u jekk għoġbok dal-messaġġ għamillu like, ix-xerrijaħ mal-ħbib tiegħek. Għatjom xiklu x'jomodu. Ħalli ankuma jisibu lena tas-salvazzjoni tagħhom bħalma sibta ent. Paċi magħkom, God bless you, good night. Alleluja. Alleluja. Għaw xi ħadd il-lejla pastor il-lejla xi ħaġa li